Ir-raġel ta' 29 sena residenti ħal-Qormi li l-ħamis inqabad fil-possess ta' sigaretti f'San Pawl il-Baħar se jkun mixli b'evażjoni ta' aktar minn €250,000 f'dazju, sisa u VAT. L-arrest sar wara intervent u tfittxija li saret mill-uffiċjali tal-Pulizija assistiti minn membri tat-taqsima tal-infurzar ta' dwana vettura tal-għamla Fiat Ducato li ġiet interċettata fl-akkwata magħrufa bħala tal-Veċċa. Hawn instab li r-raġel kellu fil-possess u l-kontroll tiegħu kif ukoll li laqa għandu żamm kif ukoll kellu b'xi mod x'jaqsam fil-ġar, twarrib, ħabi u depożitu ta' sigaretti bla dazju bil-ħsieb li jiġi frodat il-gvern minn dazzi u t-taxxa li jkun imiss jitħallsu fuqhom jew biex tinħeles xi projbizzjoni jew limitazzjoni ta' dwana dwar dawn il-1,087,000 sigarett. Dawn is-sigaretti li l-importazzjoni u l-pussess tagħhom huma projbiti, ristretti u jew limitati għandhom valur totali ta' €81,523. Id-dazju tas-sisa dovuta lihom u ta' aktar minn €190,000 kif ukoll dazju ta' importazzjoni u VAT li ammontaw għal aktar minn €18,000 u €43,000 rispettivament li ma kinux tħallsu u jew ġew kawtelati.